L-isfijiet ta' Malta Għawdex fl-imkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internationalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. U tiegħu narfu ħtijietna, nitħejjew tajjeb għal din l-qudiesa. Illum xtaqt li noffri din l-qudiesa għall-istudenti, għall-allima, għall-istaff kollu fid-diversi skejjel u kulleġġi li għandna f'Malta u Għawdex. Jalla tkun esperjenza ta' talim tajba u pożittiva, jalla wkoll din l-esperjenza tkun dejjem akkumpanjata mhux biss mit-talim tas-suġġetti, imma minn talim ta' mod ta' ħajja, ta' kif ngħix aħjar il-ħajja tiegħi, kif l-istudenti u ż-żgħażagħ ikunu jistgħu jarfu aħjar dak li l-mulej jixtieq minnhom u allura esperjenza akkumpanjata mill-erf tal-Ispirtu Qaddis ta' Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jiena dnib ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqadsa Marija dejjem Verġni, l-Anġlu l-Qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti ġbart id-digriti kollha tal-liġi mqazza fil-kmandament tal-imħabba tiegħek u tal-proxmu. Għamel li aħna nħarsu l-preċetti tiegħek biex jisħoqilna naslu fil-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ħaggaj. Fit-tieni sena tas-Sultan Darju fis-sitt xahar, fl-ewwel xahar il-mulej permezz tal-Profeta Ħaggaj kellem lil Zerubabel bin Silaltiel, gvernatur ta' Ġuda, u lil Ġożwe bin Ġeħosodak, il-qassis il-kbiru qalilhom. Dan jgħid il-mulej tal-eżerċiti. Dan il-poplu jgħid: it-tempju tal-mulej qatt ma wasallux iż-żmien li nbena mill-ġdid. U l-mulej tkellem permezz tal-Profeta Ħaggaj u qal: jaqgħu għalikom huwa issa l-waqt li intom tagħmlu fid-djarkom imsaqfa waqt li din id-dara da ħerba. U issa dan jgħid il-mulej tal-eżerċiti: ġibu quddiem għajnejkom minn xi xaddejtu. Bosta żrajtu, imma ftit ħżintu. Kiltu u m'hemmx li tixbaw. Xrobtu u m'hemmx li tiskru. Ilbistu u m'hemmx li tisħnu. U l-ħaddiem mikri qiegħed ħlasu f'but imtaqqab. Dan jgħid il-mulej tal-eżerċiti: ġibu quddiem għajnejkom minn xi xaddejtu. Itilgħu fuq il-muntanja, ġibu l-injam u ibnu d-dar. U jien nitaxxaq biha u nissebbaħ fiha, jgħid il-mulej. Il-kelma tal-mulej.
nroddu ħajr lill-Alla. Assal ngħidu il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Għannu lill-mulej għanja ġdida fil-ġemgħa ta' ħbiebu t-tifħir tiegħu. Ħajifraħ Iżrael bil-ħalliq tiegħu u jitennew l-Tzjon bis-sultan tagħhom. Flimkien il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Ħajfaħru bis-sfin l-isem tiegħu bid-daq tat-tamburu taċ-ċetra għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jissebbaħ li fqajrin bir-rebħa. Flimkien il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq frixhom. It-tifħir tal-Alla jkun fuq fommhom u dan ġieħ għall-ħbieb tiegħu kollha. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Jienu triq il-verità u l-ħajja jgħid il-mulej. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien dawn il-ġrajja kollha waslu f'widnejn Erodi t-Tetrarka u beda jitħasseb għaliex xi wħud kienu qegħdin jgħidu li Ġwanni qam mill-imwiet, waqt li oħrajn qalu li der Elija u oħrajn li qam wieħed mill-profeti tal-imoddi. Iżda Erodi qal li l-Ġwanni qtajtlu rasu. Mela minu dan li fuqu qed nisma' dan kollu. U beda jfittex li jaraħ. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-qari li smajna llum mill-profeta Ħaggaj jirrepeti sentenza illi lilna ittina x'naħsbu. Is-sentenza illi tfakkarna minn dak li aħna nkunu għaddejna kull wieħed u waħda minna fil-ħajja tagħna. Ġibu quddiem għajnejkom minn xiex għaddejtu. Dis-sentenza qiegħda ripetuta darbtej fl-ewwel qari li smajna llum. U kemm importanti li aħna jien u intom nifqu ftit minn żmien għal żmien. U nġibu quddiem għajnejna minn xiex għaddejna. X'kienu l-esperjenzi kollha ta' ħajjitna. Dawk sbieħ biex jagħmlulna kuraġġ, dawk inqas sbieħ illi forsi ma fimnihomx mill-ewwel aqqas, u anki forsi dawk li narawhom negattivi li kienu ta' tbatija perjodi diffiċli. U nagħmlu l-mistoqsija x'tallimna minn dan kollu. Xi kultant fil-ħajja tagħna nibqgħu ngħaddu minn esperjenzi ripetuttivi b'xi mod jew ieħor u minn żmien għal ieħor. U minnhom ma nitgħallmu qatt, ma nitgħallmu xejn. Illum qegħdin nitolbu għall-istudenti, għaż-żgħażagħ, għall-għalliema, għal dawk kollha involuti l-istaff l-iskejjel biex tkun din l-esperjenza ta' tagħlim. Imma mhux biss it-tagħlim tas-suġġetti, it-tagħlim anki tal-mod ta' ħajja, ta' kif tgħix, ta' kif taffaċċja ċertu kontlarju, ċertu affarijiet pożittivi, x'għandek taħdem għalih fl-esperjenza tal-ħajja. U allura hekk laqtitni ħafna din ġibu quddiem għajnejkom minn xiex għaddejtu. Forsi għaddejna anke minn esperjenzi li bżajna minnhom, tajna qalbna qabel ma għaddejna minnhom, imma l-grazzja tal-Alla għexnihom u għexnihom mod tajjeb.
Kull esperjenza jkollha il-konsegwenzi tagħha, pożittivi jew negattivi. U allura dak li huwa negattiv, nispera li tallimna minn għandu, tallimna għala kienu negattivi il-konsegwenzi u kif nistgħu niddeċidu aħjar f'ċirkustanzi simili fil-futur. U dawk li huma pożittivi infaħru lil mulej u nfaħru anki lil dawk kollha li għenuna b'kelma ta' ġid, għalmuna, mexxewna biex din l-esperjenza tkun pożittiva u din l-esperjenza tkun dejjem il-massimu tal-ferħ u tat-tagħlim li nistgħu nitgħallmu minnha. U għalhekk hawnhekk qed jgħidilhom bosta żrajtu imma ftit ħżintu. Jista' jkun li kellna esperjenzi fil-ħajja tagħna fejn tħabatna ħafna, imma ftit ħadna riżultat, ftit akkwistajna, bħal dak li jiżra imma ma tantx jieħu minn dik iż-żerrija, minn dik il-ħidma, u allura bosta żrajtu imma ftit ħżintu li titgħallem x'baqa' mill-esperjenzi ta' ħajtek. X'kien l-iktar importanti? X'kienu dawk l-affarijiet li l-iktar tawk frott fil-ħajja tiegħek? Kiltu u m'hemmx li tixbaw, u xrobtu u m'hemmx li tiskru. L-ikel u x-xorb mhux biss l-ikel u x-xorb li aħna nieklu ta' kuljum, imma x'inhuma dawk l-affarijiet illi fittixna f'ħajjitna, inkludejna f'ħajjitna, għax ħsibna li se jtuna sodisfazzjon, li se jtuna riżultat, li se jtuna l-paċi, li se jimlewna l-ħajja tagħna, imma fil-fatt baqa' jkun hemm il-vojt f'ħajjitna. Għajna bil-ġuħ, għajna bil-għaġġ, għaliex dak li inkludejna f'ħajjitna ma taniex is-sodisfazzjon, ma taniex il-milja ta' dak li l-mulej jixtieq minna u fil-ħajja tagħna. Jgħidilhom ukoll ilbistu u m'hemmx li tisħnu, l-ilbies, mhux l-ilbies li tilbes imma id-dinjità tal-bniedem. Fejn qed infittex id-dinjità tiegħi ta' bniedem fis-soċjetà, fil-ħidma tiegħi, fix-xogħol tiegħi. Id-dinjità anki fil-persuni l-oħrajn, fir-rispett u l-imħabba li nuru lejn xulxin. U jsemmilhom ukoll il-mikri qiegħed ħlasu f'but imtaqqab. Il-koll nafu x'jiġri jekk tpoġġi l-affarijiet f'but imtaqqab, titlifhom. U allura hawnhekk qegħdin ngħidu il-ħlas, il-flus, l-affarijiet ta' din id-dinja illi jekk inti ma tafx tħaddimhom sew, jekk m'għandekx l-għaqal, jekk inti ma tafx tiddeċiedi tajjeb kif tqassam il-ġid tiegħek, tispiċċa għandek kemm għandek qatt mhu biżżejjed u bli għandek qatt m'inti kuntent. U allura dawn huma l-esperjenzi ta' ħajjitna illi xi kultant irridu nifqu u nisimgħu mill-profeta Ħaggaj illi qed jgħidilna ġibu quddiem għajnejkom minn xi għaddejtu l-poplu ta' Alla inħeles mill-iskjavitu. Jista' jkun illi jiena u intom qatt għandna bżonn dan il-ħelsien, qatt għandna bżonn anke dan il-fejqan. Għaliex dan il-ħelsien u dan il-fejqan jagħtihulna Ġesu Kristu biss u ħadd iżjed. Il-Vanġelu tal-lum wara dak li smajna l-bieraħ meta jibgħat lid-dixxipli biex ixandru l-bxarat tajba, ifejqu l-morda, ikeċċu l-ispirti ħżiena. U dan il-ġid kollu li kien qed isir, li kien qed jagħmel Ġesu, instema' u wasal ukoll ant Erodi. It-tajjeb li aħna nagħmlu jibqgħu għandu effett pożittiv. Ejjew inkunu għaqlin biex dak li huwa pożittiv u tajjeb nagħmluh sew u jkompli jinxteret u jasal għand persuni oħrajn. Ovvjament Erodi il-Vanġelu jgħidilna li beda jfittex li jarah li jiltaqa' ma' Ġesu, li jara l-Ġesu. U aħna nafu li meta bniedem ifittex bniedem ieħor
Hemm ħafna raġunijiet għalfejn jagħmilha. Jista' jkun ġenwin verament għax irid jiskopri minn int jiltaqa' miegħek, ifaħrek jikkumplimentak, jgħaddilek kelma ta' ġid. Jgħidlek anke li smajt pożittiv dwarek. Imma sfortunatament Erodi ma kienx minn dan it-tip. U anke fid-dinja u fil-ħajja tagħna nistgħu nsibu persuni u niltaqgħu ma' dawk illi juru interess fina, juru interess f'dak li qegħdin ngħidu, imma mhux biex jgħidulna proset, biex iweġġawna, biex jieħdu l-informazzjoni u jużawha kontra tagħna, biex jippruvaw jiġġustifikaw il-ħażen tagħhom billi attakkaw lil ħaddieħor. U aħna wkoll allura jista' jkun illi xi kultant inbagħtu minna din għax ikun hemm nies madwarna mhux ġenwini għalfejn qed ifittxuna u għalfejn ikunu jridu jafu dwarna. Imma jista' jkun ukoll xi kultant nilagħbu dan l-irwol aħna wkoll li aħna nfittxu li nkunu nafu fuq in-nies u nkunu nafu fuq dak u ieħor x'qed jgħid informazzjoni mhux b'mod ġenwin, imma biex inweġġaw lil ħaddieħor, biex nattakkaw lil ħaddieħor. U allura ejjew infittxu verament lil Ġesu f'ħajjitna, illi kif smajna anki fil-versett qasir l-akklamazzjoni ta' qabel l-Evanġelju. Ġesu huwa t-triq, il-verità u l-ħajja. It-triq li minna għandha ngħaddu u ngħixu ħajjitna. Il-verità li xi kultant jgħidha min jgħidha tweġġa', imma hija verità. Ġesu jgħid il-verità. U l-ħajja, mhux biss il-ħajja ta' din id-dinja, imma l-esperjenza tal-ħajja ta' din id-dinja trid wassalna fil-ħajja ta' dejjem. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Ejjew issa flimkien inresqu t-talbiet tagħna għall-Knisja sabiex tkun għall-bnedmin kollha sinjal ta' tama u sagrament ta' salvazzjoni. Nitolbu. Ismana nitolbuk mlej. Għal dawk li rċevew id-don li jikkomunikaw permezz ta' kull xorta ta' arti sabiex iwasslu lil bnedmin għall-verità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mlej. Għal min iħossu priġunier fil-ġisem u fir-ruħ u qed ifittex il-ħelsien sabiex isib it-tama fil-kelma ta' Alla u fl-għajnuna tal-insara. Nitolbu. Ismana nitolbuk mlej. Għalina meta nħossuna diżorjentati sabiex nerġgħu insibu t-triq fil-laqgħa tagħna ma' Ġesu, fil-kelma tiegħu u fl-Ewkaristija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mlej. U Alla li lil min ifittxek b'qalb sinċira tagħtih li jsibek, ħeġġeġ fina x-xewqa ta' dejjem li nfittxuk u għamel li qabel ma nsibuk ma nistriħux. Tkun imbierek issa u għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fil-ħnina tiegħek mulej jilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn is-sagramenti tas-sema dak li nistqarru b'fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwaw xieraq. Sewwaw xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox
tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddu lek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna inroddu lek ħajr. Għax hekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-Anġlu b'fer kbir infaħruk u flimkien intennulek. Addis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej fis-sem mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Addis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħajl ħobs, ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek u kol wara lik laħa il-kalċi, reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk s-sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni nroddu lek ħajr għax oġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk u għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien bil-qalb ngħidu it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej Ġesu tkun dejjem ma'. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin.
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna l-din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej inti titmana b'dan is-sagrament imqaddes fit-tjieba tiegħek agħtina dejjem il-għajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri u bl-imġieba tajba tagħna niksbu l-frott tal-fidwa li inti tajtna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ ninfurmawkom li s-seba' edizzjoni tal-ktieb Kelma ta' Ħabib li huwa ġabra ta' omeliji u messaġġi tal-Arċisqof Charles Scicluna daqt jinsab għal bejgħ. Dan il-volum huwa mżejjen b'ritratti bil-kulur maħuda waqt diversi attivitajiet djuċeżani. Permezz tal-kelma tal-Arċisqof, dan il-ktieb huwa xhieda ħajja ta' fidi u impenn soċjali. Min jixtieq jordna dan il-ktieb u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Kon taf li l-anzjani li żjed li jħossuhom waħedhom fil-għaxijiet, fil-weekends u fil-vaganzi? Mhux waħdek tħossok waħdek, imma m'intix waħdek daqskemm taħseb. Aħna miegħek. Aging Matters. Kampanja imwassla lilkom minn riċerka ta' Caritas Malta. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' tal-tagħna ħlesejna u jaqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrilna d-nubietna. Ħarisna min-nar tal-infern hu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordana.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-semek da fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni għamna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja l-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kismajt tal-btana, Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. U Ġesu aħfrinna d-nubietna ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa,
Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu aħfrinna dnubitna. Ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna li kisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu aħfrilna dnubietna. Ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajb. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna li kisma t-talb tagħna Ġesu titwilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina. Slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu. Aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena
Urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek. Tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżnata kuljum atina llum, aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja tal-Alla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtan. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mnar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demoni. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp, slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek l-libnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għallanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ. Ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martin, Itlob għalina. San Turrocku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pesani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk. Ninqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna, il-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.